Rapporti fil-medja qed jirreferu għal mod kif qed ikun allegat lil kumpanija li tmexxi Times of Malta frodat madwar 750,000 euro lil Malta Enterprise. Il-Malta Enterprise hija entità tal-Istat li ġib l-investiment lejn Malta u li tgħin in-negozji. Minn dak ir-rapportat jirriżulta li huwa fi programmi ta' din it-tip ta' għajnuna li l-abbuż tat-Times of Malta seta' seħħ. Il-Gazzetta llum irrapportat l-inkjesta tal-Maġistrat li waslet biex diversi persuni tresqu l-qorti brabta ma' korruzzjoni u ħassil ta' flus is-sibt fil-għaxija talbet ukoll investigazzjoni fuq Michael Rizzo, id-direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers. Kien irrapportat kif fi programm ta' għajnuna it-Times of Malta ħadet madwar 1,700,000 euro u minn dak indikat jidher li dan l-ammont seta' kien riżultat ta' min-naħa ta' Times of Malta. Fost il-persuni li tresqu l-qorti s-sibt fil-għaxija hemm Vince Buħaġar li kien imexxi it-Times of Malta. Jirriżulta li Adrian Hillman li wkoll kellu l-istess pożizzjoni mistenni jinġib Malta biex ukoll jiffaċċja akkużi simili. Intant fost il-11 persuna li tresqu l-bieraħ il-qorti kien hemm ukoll Keith Schembri. Dan ukoll brabta ma' investigazzjoni li bdiet brabta ma' allegat korruzzjoni ta' xiri ta' makkinarju fl-istamperija tat-Times diversi snin ilu.